11 ta' Jannar, San Tumas Plaċidi minn Kori, Presbiteru, għex bejn l-1655 u l-1729. Francesco Antonio Plaċidi twieled fil-belt ta' Kori. Missieru u ommu kienu bdiewa u mietu qabel għalaq l-14 sena u billi kien l-uniku tifel fost ħutu kellu jmur jaħdem biex jgħajjex liż-żewġ ħutu bniet. Dam imur jirannaċ għal 8 snin sakemm ħutu iż-żewġu u mbagħad seta' jwettaq ix-xewqa tiegħu li jsir Franġiskan. Fis-7 ta' Frar tal-1677 daħal fil-kunvent ta' Orjeto u sar Fra Tumas. Għalhekk fis-sena 1683 ordna saċerdot. Intefa' bruħu ġismu għall-appostolat, pritki u qrar, kien jgħaddi sigħat twal fil-konfessinarju, iżur il-morda u jassisti lill-moribondi, ma kienx jaċċetta flus għal qudies. Żewġ virtujiet predominanti li kellu kienu l-paċenzja u l-umiltà. Kien jirċievi ħafna umiljazzjonijiet minn sħabu. Huwa talab biex ikun membru tal-eremitaġġ imwaqqaf mill-ordni. Tumas bena eremitaġġ f'Ċivintelle u ieħor f'Palombara. Ħafna Franġiskani kienu jgħaddu ġranet f'dan l-eremitaġġ. U bata ħafna. Ħafna kienu dawk minn sħabu li abbandunawh għax sabu li kien strett fir-regoli li kiteb, kien jipritka ħafna u kien jippreferi użur postijiet li mhumiex popolari. Huwa miet fil-11 ta' Jannar tal-1729 meta kellu 74 sena. Kien ikkanonizzat mill-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu II fil-21 ta' Novembru tal-1999. Dan li ġej huwa diskors mill-omelija tal-Papa Ġwanni Pawlu II fil-kanonizzazzjoni ta' San Tumas ta' Kori. Se nfittex in-naċ tiegħi u nieħu ħsiebhom, insibu f'Eżekjel 34 vers 12. Tumas minn Kori, assis tal-Ordni tal-Franġiskani Minuri, kien l-immaġini ħajja tar-rajt tajjeb. Bħala gwida mimli-mħabba u wassal lill-aħwa fdati f'idejn il-kura tiegħu fil-merat tal-fidi, dejjem animat mill-idejal Franġiskan. Fil-monasteru fejn kien huwa wera spiritu ta' karità u disponibilità għal kull min kien jintalab minn għandu xi għajnuna, anki dawk l-aktar umli. Huwa għex fis-saltna tal-imħabba u tas-servizz skont il-loġika ta' Kristu, is-sakrifika lilu nnifsu bħala vittma safja tal-paċi fuq l-artal tas-salib u bekk kompla il-misteru tal-fidwa umana, prefazju ta' Kristu Re. Bħala dixxiplu awtentiku tal-fqir ta' Assisi, San Tumas minn Kori kien ubbidjenti lejn Kristu Re tal-Univers. Huwa mmedita u fassal ħajtu fuq il-modell tal-faqar evanġeliku u għamel minna don lill-Alla u lill-proxmu tiegħu. Il-ħajja kollha tiegħu tidher bħala sinjal tal-Vanġelu, xhieda tal-imħabba tal-missier tas-sema, murija fi Kristu u fl-azzjoni tal-Ispirtu Santu għas-salvazzjoni tal-bniedem. Huwa privileġġ għalina li aħna msejħin mill-Knisja biex nitolbu. Imma hija l-kelma t'Alla li tkellimna l-ewwel dwar il-ħtieġa li d-dixxipli jitolbu bla ma jieqfu. Ġesu jagħtina parabola biex jallimna dwar din il-ħtieġa. Jekk aħna ma nitolbux, ser nintilfu aħna u ta' madwarna. Bit-talb aħna nwasslu lil poplu t'Alla għas-salvazzjoni għas-Salvatur li hu persuna, Ġesu. Iva, it-talb tibbenifika int u l-eżiż tiegħek bih, li titlob u li tiftaħ qalbek ma' min taf li jħobbok b'mod etern u jixtieqlek il-ġid aktar milli inti tixtiequ għalik innifsek
jew għall-eżiż tiegħek. Titlob ifisser li taraf li Alla hu missier ħanin li jgħader, jaħfer u jifhem iċ-ċirkustanzi ta' ħajjitna u lest li jenna u jerfa' t-toqol tagħna. U dejjem magħna u jekk nafdawh jieħu ħsieb ta' dawk il-problemi li f'ħajjitna jidhru kbar u bla soluzzjoni. Mingħajru m'aħna xejn u ma nistgħu nagħmlu xejn. U int tfittex li jkollok esperjenza tal-imħabba ta' Ġesu f'talb ta' spiss fis-solitudni tal-qalb tiegħek. Taraf li mingħajr it-talb li huwa l-mod kif tikkomunika ma' Alla u kif tħalli lil Alla jikkomunika l-grazzi tiegħu lilek ma tistax tirċievi dik l-għajnuna u l-qawwa li għandek bżonn biex tgħix ta' nisrani veru u bekk issalva ruħek. Tifhem li t-talb huwa l-privileġġ u l-arma qawwija tan-nisrani li biha wieħed jakkwista erwieħ għal Alla li jekk ma jsibux min jitlob għalihom x'aktarx jintilfu fin-nirien ta' dejjem. Iva, dan huwa l-privileġġ u l-qawwa tagħna l-insara, it-talb. Min jipprattikah b'attitudni tajba, ibiddel id-dinja billi jbiddel il-qlub tan-nies u jagħmilhom reċipjenti tajba tal-grazzja ta' Alla li salva. Dan Sant Tumas fehmu sewwa u kien għalhekk li ta' ħajtu għal dan il-għan. Talba. O Alla li ispirajt lil Sant Tumas ta' Kori biex isibek fis-solitudni u biex irawwem fih imħabba vera lejn il-proxmu. Għatina li fuq l-eżempju tiegħu aħna wkoll nikkontemplaw is-sema fil-waqt li nibqgħu dejjem attenti għal ħtiġijiet ta' ħutna fuq din l-art. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.